Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis ħut inġbarna hawnhekk għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika, għadin niċċelebraw 22 ħadd matul is-sena. Kemm il-ħadd li għadda kif illum il-liturġija tkellemna dwar Ġesu li jrid jibni l-Knisja tiegħu. Ħadd li għadda għalenna jrid jibni l-Knisja fuq Pietru. Pietru jirrappreżenta lilna l-koll. U llum il-Pietru jgħidlu itlaq meħdejja ja xitan. Jekk ġimma biss fi spazju ta' ġimma. Imma Ġesu xorta jibni l-Knisja tiegħu fuq ġebel bħalna li aħna dgħajfin. Għalhekk nagħmlu kuraġġ u nitolbu lilha la maħfra bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija biex kif jixra nkunu nistgħu niċċelebraw dawn il-misteri. Illum ser nagħmluhom suffraġġju għal Roħ Marija u Pawla Formosa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf Alla bejn il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla tal-eżerċti kull ma hu l-aħjar ġej kollu minnek, nissel fi qlubna l-imħabba lejn ismek, u għatina l-bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li hu tajjeb fina u tħarisulna bit-ħabbrik tagħna bla jeda. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktieb tal-profeta Ġeremija. Arraqtni mulej u jien tqarraqt, kont aqwa minni u għelibtni. Jien sirt id-daħka ta' kuljum, kulħadd jiddieħaq bija. Kull meta niġi nitkellem jien ngħajjat u nxandar, moħqrija u ħsara. Il-kelma tal-mulej saret għalija tgħajjir u tmaqdir kuljum. U jien għedt ma nsemmihx aktar, ma nitkellimx aktar f'ismu, iżda f'qalbi hemm bħal nar jaqbad magħluq f'għadmi. Għajjejt inżommu magħluq ġo fija, ma niflaħx aktar għalih. Il-kelma tal-mulej. Għalik imxenna jien mulej Alla tiegħi. Għalik imxenna jien mulej Alla tiegħi. Alla tiegħi jien tlilek ħerqan infittex, ruħi bilaċċ għalik. Għalik imxenna jiena bħal art niexfa maħruqa bla ilma. Għalik imxenna jiena mulej Alla tiegħi. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxa bis-seta u l-glorja tiegħek għax it-tieba tiegħek aħjar mill-ħajja, xoftejja jxandru it-tifħir tiegħek. Għalik imxenna jiena mulej Alla tiegħi. Għalhekk imbirkek tul ħajti kollha
nolli dejja u nsejjaħ ismek bħal blikel mill-aħjar li semmen nimtela u jannilek fommi b'xuftejn ferrieħa. Għalik nxenna jiena mulej Alla tiegħi. Għax int kont għajnuna għalija għaddel ta' ġwenħaj knanni bil-ferħ. Miegħek tinaqqat ruħi, inti tweżinni bil-leminija tiegħek. Għalik nxenna jiena mulej Alla tiegħi. Qari mill-littra ta' San Pawla Apostlu lir-Rumani. Nitlobkom ħuti għal ħnina ta' Alla offru ġisimkom b'sakrifiċċju ħaj, qaddis, joġob lill-Alla, jiġifieri il-qima spiritwali tagħkom. Timxux max-xejra ta' din id-dinja iżda nbidlu skont it-tiġdid ta' fehmitkom biex iseħħilkom tarfu x'inhi r-rieda ta' Alla, x'inhu t-tajjeb li joġob, x'inhu perfett. Il-kelma tal-mulej. Rodu ħajr lill-Alla. Alla ta' Sidna Ġesu Kristu jagħtikom spiritu ta' erf biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu beda juri lid-dixxiepli tiegħu li kien meħtieġ għalih li jmur Ġerusalemm, isofri ħafna mix-xjuħ u l-qassisin il-kbar u l-kittieba, joqtluh u fit-tielet jum iqum. Pietru ġibdu lejh u beda jlumu u jgħidlu Alla ħares mulej, ma jkun qatt li dan jgħaddi minn għalik. Iżda Ġesu daru qal lil Pietru, itlaq minn qudiemi ja xitan. Int fi xkejla għalija, għax m'intix tqis il-ħwejjeġ ta' Alla imma qed taħsibha ta' bniedem li jint. Imbagħad qal lid-dixxiepli tiegħu, jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isiba. Għax ikun jiswielu il-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha u mbagħad jitlef ħajtu, jew xi prezz se jagħti il-bniedem biex isalva ħajtu. Għax bin il-bniedem għandu jiġi fil-glorja ta' missieru flimkien mal-anġli tiegħu, u mbagħad irott lil kull wieħed skont ma wieħed ikun għamel. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Vanġelu tal-lum. Vanġelu sabiħ ħafna, jkompli mal-Vanġelu tal-ħadd li għadda. Feħ 3 paragrafi taraw hawnhekk. L-ewwel Ġesu jkellem fuq ħajtu, x'ħajġrilu meta jitla' Ġerusalemm. Pietru li jirrappreżenta lilna, anke l-ħadd li għadda, kien jirrappreżenta lilna Ġesu ħajibni l-Knisja tiegħu fuq Pietru. Pietru jirrappreżenta l-insara. Mhux lis-saċerdoti biss, tinsewx li l-Knisja u anke intom. Mhux il-qassis biss, il-Knisja hija mibnija minn ġebel ħaj. Mbagħad jgħidilna Ġesu fl-aħħar paragrafu x'ridu nagħmlu. Irridu nerfgħu s-salib tagħna. U knitilfu l-iktar ħaġa importanti f'ħajjitna, l-ħajja ta' dejjem ikunu tlifna kollox. Però ħalli nimxu pass pass. Il-ħadd li għadda għandna l-dan Pietru
Ġesu kien jitla Ġerusalem kull sena għal festa tal-Eid tal-Lud li kienet tfakkar il-ħruġ tal-Lud minn taħt l-Eġizzjani, tiftakru l-istorja ta' Mosè. Kull sena kienu jiċċelebrawha u Ġesu kull sena kien jitla. Issa 15 ġurnata qabel il-ħadd li għadda, ġifieri Ġesu lil Pietru jgħidlu: jiena fuqek, inti jismek Pietru, blata, u fuqek nibni l-Knisja tiegħu, tiegħi għallu mhux tiegħek, tiegħi. Importanti din tiegħi, mhux tiegħu għallu lil Pietru. U Pietru naħseb mela ras daqshekk għax jgħid mela issa 15 xoħrot lejn Iżrael, Ġerusalem, il-belt fli fija kienu jiġu lud mid-dinja kollha. Hemmhekk ħajamel xi rawwixta, jiddikjara li l-nifsu re u jpoġġi li kap. Ġifieri Pietru kien naqra hekk kif ngħidu aħna, mimli arja kien mimli u ħankurriha ħammexxi jiena. U ġimgħa wara Ġesu kien qed jarahom jiddiskutu bejniethom probabbli Pietru ħajkun il-mexxej, kulħadd jitnies miegħu bħalma nagħmlu aħna biex ikunu minn ta' quddiem. U Ġesu jagħmel dan id-diskors lid-dixxipli tiegħu. Ħanġibkom ftit ftakom, aħna hekk ukoll naħsbu li nkunu parti mill-Knisja, salli aħna npoġġu lilna nfusna f'post Pietru ta' għandna ċ-ċertezza ta' salvazzjoni jew għandna ċ-ċertezza li mhux ħanimordu jew ma jkollniex slaleb. U Pietru u Ġesu ġibhom ftaħħom qallhom u meħtieġ li nitla' Ġerusalem. Imma mhux kif qed taħsbu intom ta' hemmhekk ħajġiduni, ħansofri ħafna, l-assassin il-kbar ħajboduni u ħajoqtluni. U l-aħħar parti Pietru ma tax kasa, it-tielet jew minn U Pietru x'insema dan kollu ra l-karriera tiegħu titkisser u rvilla. U Ġesu juża kelma jibsa għax lil Ġesu tinsewx l-imqazza Trinità il-missier bagħat lill-ibnu biex imut għalina għax iħobbna. Għalhekk jgħidlu Xetan. Pietru kien qed jipprova jgħid lill-Alla kif iħobb. U l-ewwel domanda li nagħmel għalija u għalikom hija din. Kif naħsbu aħna? Kif jaħsibha Ġesu? Jew kif taħsibha d-dinja? Għalhekk qallu jitlaq meħdejja ja Xetan. Tinsewx li x-Xetan jeqgħeda bl-affarijiet qed nippriedka mhux għalikom tanki għalina, ġieli jeqgħeda bina wkoll is-saċerdoti. Jeqgħeda bl-affarijiet tal-Knisja bħalma qiegħda Pietru biex ikisser il-Knisja. Però issa beħu li frattan dan kollu Kristu jibni fuq Pietru. Bidnu bid kollha, bid-difetti kollha tiegħu jibni fuq, bħalma jibni fuqek u fuqi. Hawnhekk il-kobor tal-Knisja. Ġif ma naqtawx qalbni jekk aħna midinbilu x'jgħidu l-Pietru. Itlaq meħdejja ja Xetan. Għax il-volontà tiegħi u ta' missieri mhijiex bħal tiegħek. Pietru kien qed jagħla lil Kristu b'mod ta' dinja, b'mod ta' renju, ta' poter, ta' qawwa. U ma rridx is-sofferenza, għax is-sofferenza min irida? Jiena ma rrida, ħadd. Itbatija ħadd ma jrida. Però Ġesu kien qed jgħidlu ma teżistix imħabba mingħajr sakrifiċċju, mingħajr offerta. U din hija l-ħaġa li tlifna fil-ħajja tagħna llum. Għalhekk il-familji tagħna ma jservux. Għalhekk is-saċerdoti kultant niżbaljaw għax għadna ma rafniex il-vera mħabba. L-imħabba titlob kif ħafna minnkom jafu jgħalmuni aktar sakrifiċċju. Meta tħobb il xi ħadd, inti qed tagħti ħajtek lil ħadd ieħor anke meta tiżżewweġ. Anke meta sirt saċerdotina, taħsbux li s-saċerdoti ma jafu xieħobbu ta' naħuha minn moħħkom. Aħna flok ma ħobbu persuna waħda, nippruvaw norjentaw l-imħabba tagħna lejn Alla u lejn il-poplu tiegħu. Ħadd ma jista' jgħix mingħajr imħabba. Ħadd. Imma mhux kull imħabba hija l-istess. Imma kull imħabba titlob sakrifiċċju. U jekk inneħu s-sakrifiċċju mill-ħajja tagħna,
ma kunux qed ngħixu l-imħabba, ħarsu ħanitlaq minna l-Knisja. Meta nneħħu s-sakrifiċċju anke mill-ħajja tas-saċerdot xiġri, nibdew inżejnu l-knejjes, nagħmlu festi kbar, flejjes kbar fil-Murtali. Araw il-poplu tagħna kemm nagħmlu festi kbar. Imma kemm hemm twemmin, kemm hemm imħabba, għax il-festi tagħna x'saru? Saru mumenti ta' divertiment fejn niklu, nixorbu, u forsi nieħdu xi ħaġa oħra wkoll. Ejjew nħarsu lejhom il-festi tagħna. Li baqa' forsi l-porċissjoni fejn wieħed jinġabar ftit u jitlob ftit. Il-kumplament, allura x'qed jagħmel ix-xetan? Qed jinqeda bil-ħwejjeġ tal-Knisja bħalma kien Pietru biex jeqret il-Knisja. Din tiġri anke fil-familji tagħna ta'. U jien mhux għall-familja għandi 4 xogħlijiet, u jien mhux għall-familja qed nitħabat u nibni u kolli ħafna flus biex it-tfal kollha jkollhom post għalihom, u jien mhux għall-familja imma fl-istess ħin. M'għandix ħin għal uliedi, m'għandix ħin biex niltaqa' ma' uliedi, m'għandix ħin x'aqqatta ma' uliedi mal-mara. Sakrifiċċju iva imma mhux b'imħabba, sakrifiċċju għax inħobb il-flus jew għax irid inkun iktar sinjur. U intom tafu li mhux il-flus jagħmluni ferħan. Mhux kemm għandna deb u skultura fil-Knisja huma importanti, imma naħseb għamilna biżżejjed, il-Knejs tagħna naħseb li huma mżejnin biżżejjed. Iridu nibdew naħdmu anke aħna s-saċerdoti fuq l-erwieħ, fuq il-ruħ tagħna, fuq l-iddusija tagħna, fuq l-iddusija tan-nies, fuq kemm nemmnu f'dan Alla u fis-sagramenti. Dan li jgħidilna Ġesu, għax x'jiswielu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha u kemm vera din, kemm vera. Kemm nies akkwistaw id-dinja kollha, kemm kien hawn rejiet, kemm kien hawn gvernijiet akkwistaw id-dinja kollha. Forsi tilfu ħajjithom. X'jiswieli jiena jekk nakkwista d-dinja kollha u nitlef ruħi. Dan li jgħidilna Ġesu. U jgħidilna wkoll li għad jiġi fil-glorja biex jagħtina dak li ħaqna. L-aħħar punt nieqafaw. Pietru kien jibża mill-kurċifiss li huwa tbatija. Aħna llum li l-kurċifiss x'nagħmlu li jiena li tinkwetani ta' kultant. Fl-antik kurċifiss kont ħares leħ iġiblek ħniena għax kienu jpinġuh b'ħafna dem, b'ħafna dmija u bniedem ta' tbatija. Però Ġesu jirxoxta ma ninsewx dik. Illum x'nagħmlu l-kurċifiss? Impoġġuh fuq il-pannu, impoġġuh fuq il-mirja biex xin impoġġuh fid-dar tagħna isna qed naraw biċċa amara. Neħħejnielu l-kurċifiss is-sens ta' tbatija. Innaqxuh f'biċċa njama, imma nhar il-ġimgħa l-kbira Ġesu kien bniedem li verament għadda minn tbatija kbira ta'. San Franġisk ma kienx jiekol quddiem kurċifiss li ma jibdix jibki. Is-sakrifiċċju eżisu, tbatija hija kollox. Ħafna minnkom li għandkom ċertu età trabbejtu u ġenituri tagħkom rabbewkom b'sakrifiċċju, bħalma intom trabbu lilitkom b'sakrifiċċju. Però jentuhom il-valuri tal-vera sakrifiċċju, l-vera mħabba. Ejjew ma nibżewx mill-kurċifiss, mhux iridu neħu l-kurċifissi. Donnom kurċifiss fid-dar jidħol xi ħadd jgħidlek inta għadek bil-kurċifiss, isna nibżew mill-kurċifiss. Għax jippreżenta s-sakrifiċċju. Rridu neħuhom forsi mill-iskejl, illum kultant aqsadek tarhom fil-klassijiet. Ħaġa li tinkwetana ħafna. Anki fl-Ewropa għandna din it-tendenza rridu neħħu l-kurċifiss. Kemm wiblaħ il-bniedem. Kemm wiblaħ. Għalhekk eżisuti, dan mhux biex nikkritika ta' jew verament nifmu dak il-kliem li qal Ġesu lil Pietru, aħna wkoll nirrappreżentaw il-Pietru. X'ġebla aħna, x'tejb ta' ġebla aħna? Ġebla kif jixtieq Kristu li bis-sakrifiċċju tagħna ser nibnu l-vera Knisja, jew ġebel li ma rridux is-sakrifiċċju, ma rridux imbagħtu, ma rridux inħobbu verament għax min iħobb vera jagħti ħajtu lil ħadd ieħor. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Inqumu bil-wieqfa u flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna u ngħidu jiena nemmen
tfalla wieħed, missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. F'mlej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini tagħna, mnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, mnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u beħ sar kollox, niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bnied bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnu f'3 jum għam minn beluwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti f'Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda, l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wied l-ħajja ta' żmien li ġej. Fidi sħiħa nitolbu l-ħniena tal-mulej fuqna u fuq din id-dinja ta' madwarna. Tolbu għal-Knisja li qed tiġi persegwitata, majra u maqdra minn dawk li ma jagħtux widen għall-kelma talla nitolbu. Tolbu għal-mexxejja tal-popli sabiex iħadmu fl-imkien u jaħdmu biex il-bnedmin kollha jgħixu fis-sliem nitolbu. Nitolbu għalina l-koll sabiex imqawwijin mill-kelma nkomplu nimxu warajk brieda sħiħa nitolbu. Nitolbuk mulej biex nkunu ġebel ħaj skont il-qalb tiegħek fil-Knisja tiegħek nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju ta' Omna Marija tbierek il-familji tagħna u tagħti l-għajnuna meħtieġa lill-morda u l-persuni li jduru bihom nitolbu. Nitolbuk mulej missier ħanin li twettaq it-talbiet tagħna, int li int it-tama tagħna bi Kristu Sidna. Itolbu biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. B'din l-offerta qaddisa mulej, għatina dejjem il-barka u s-salvazzjoni u għamel li bil-qawwa tagħna niksbu l-frott tas-sakrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax int fil-ħinina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li bagħtilna lil ibnek il-waħdini
biex jifdina u rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra fid-dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdejt id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qadisin kollha tiegħek infaħruk u fer kbir intennulek u ngħidu għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewiet. Għaddejs tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mirajħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi, reġarat il-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan huwa il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċu kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Illum b'mod partikolari nitolbu għar-Ruħ Marija u Pawlu Formosa. Tolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int
kif is-sema hekk ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jetni l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li intrid fija, li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu sinjal ta' paċi li xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem amen. Ħaruf talla. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Dan huwa l-ħaruf talla. Dan huwa dak li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew l-insan tagħna. Dem ta' Kristu
Nirringrazzjawk Ġesu tal-li ġbartna hawn illum fil-Knisja tiegħek biex smajna l-kelma tiegħek u rċivejnik fil-qalb tagħna. Għatina l-grazzja li nkunu ġebel ħaj, ġebel li ma jkunx ta' tfixkejl fil-Knisja tiegħek, fil-familji tagħna, fil-postijiet tax-xogħol tagħna. Imma nkunu u ngħixu l-imħabba li titlob anke sakrifiċċji, il-vera mħabba kif ħabbejtna jint, dik l-imħabba li tagħti ħajtek għal min tħobb. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbu ġibdejn l-ikla tal-imħabba, twetta l-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek fħutna l-bnedmin bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajba.